Il-Fondazzjoni Oasi li taħdem mill-qrib ma' persuni vittmi ta' droga ppubblikat sensiela ta' suġġerimenti li għandhom lan li jsaħħu r-riforma li tiġi proposta attwalment mill-Ministeru għall-Ġustizzja. Fl-aħħar jiem ukoll għalaq il-perjodu għal konsultazzjoni pubblika dwar is-suġġett fejn jirriżulta li ddaħlu għad konsiderevoli ta' suġġerimenti biex is-sistema tkun aktar effettiva u ġusta ma' dawk li jaqgħu vittmi ta' abbuż ta' sustanzi illeċti. Dan bil-maqlub ta' parir li għadda l-kap tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista Bernard Grech li kien qal il-white paper imresqa għandha biss tintrema. Fis-suġġerimenti tagħha l-Oasi li ilha topera fis-settur mill-1991 u timpjega diversi professjonisti b'dixxiplini differenti, resqet qatt ta' suġġerimenti għax fi kliema is-sistema ġudizzjarja taħdem meta mħaddma minn persuni li huma professjonali u jħadmu l-etika tal-professjoni tagħhom. Bħala xut tal-bidla li seħħet u għadha sseħħ fl-użu tas-sustanzi f'pajjiżna kemm fit-tipi differenti jew l-qawwa tagħhom u fil-mod kif jiġu abbużati, l-Oasi temmen li l-membri tal-bord li evalwaw il-każ individwali għandhom ikunu esperti fil-vizzi u li jkunu ġejjin minn dixxiplini differenti bħal psikjatri, ħaddiema soċjali, psikologi, kriminologi u esperti legali biex bekk ikunu jistgħu jħarsu lejn il-persuni mresqin qudiemhom b'mod holistiku. Tenniet li ma teskludix ukoll li fuq il-bord jitpoġġew persuni li kellhom problemi simili fil-passat u ilhom numru ta' snin riabilitati. Qalet li meta l-membri tal-bord minn 4 jiżdiedu għal 7, il-bord jakkwista aktar awtonomija u flessibilità biex imexxi l-każi li jiġu qudiemu waqt li l-membri m'għandhomx lanqas ikunu impjegati minn min qed joffri s-servizzi ta' terapija. Oasi kompliet li biex bniedem jgħaddi quddiem il-qorti ta' droga wieħed irid juri li għandu vizzju u jeżistu kriterji universali li jindikaw da b'mod ċar, enfasizzat li l-purità tas sustanza għandha wkoll tkun użata bħala indikatur ta' traffikar u l-livell ta' traffikar li l-persuna qed teżerċita. Intennu li l-qorti għandha tikkonsidra kull każ kont il-merti tiegħu u ma jfissirx li l-qorti m'għandix timponi xi forma ta' pjena li sservi ta' riparazzjoni lejn il-vittmi u lejn is-soċjetà, qalet il-Fondazzjoni fir-riflessjonijiet tagħha waqt li qalet li r-riparazzjoni skont il-każ hu wkoll parti mir-reabilitazzjoni. Minkejja dan qalet li meta persuna tiddaħħal il-ħabs il-proċess tal-ħajja tagħha jinbidel ta' taħt fuq għal persuna li għandha problema ta' addiction li tkun wafqet mill-użu u terġa' tiddaħħal il-ħabs fuq każ għandha aktar possibilità li titqiegħed f'riskju kbir li terġa' taqa' u l-investiment li jkun sar f'dik il-persuna jintilef. Dwar il-liġi proposta l-Oasi tenniet li meta l-liġi timxi strettament ma' limiti awtomatikament tkun inġusta ma' xi wħud saħħet dwar il-bżonn li l-qorti tikkonsidra kull każ kont il-kriterji tiegħu biex tiżgura ġustizzja waqt li għandu wkoll l-faċilità li teżerċita sentenza ta' ħabs sospiża għal dawk il-każi marbutin ma' droga b'mod dirett jew indirett li ma jidhrux quddiem il-qorti ta' droga.